Fittra lill Prim Ministru Lorenz Gonzi u li kopja tagħha ntbagħtet lill-Ministru għall-Għawdex Giovanna De Bono, il-President tal-MUT Kevin Bonello jirrakkonta sitwazzjoni li sab ma' wiċċu meta mar biex jassisti membru tal-Union f'każ quddiem il-Qorti ta' Għawdex. Jisostni li l-bini mhuwiex adattat biex jaqdi l-funzjoni tiegħu. Tispikka n-nuqqas ta' sigurtà fejn minkejja li twaħlet il-metal detector għad m'hemmx apparati li jista' jiċċekkja l-kontenut tal-basktijiet tan-nies li jidħlu, bil-konsegwenza li l-uffiċjali tal-qorti jridu fiżikament idaħħlu jdejhom fil-basktijiet b'detriment tal-privatezza tal-bniedem. In-nuqqas ta' organizzazzjoni qed twassal biex kjuwijiet ta' nies idumu jistennew għal sigħat bil-wifqa jew bil-qiegħda fuq it-taraġġ għaliex il-bankijiet li hemm mhux biżżejjed għall-ammont ta' nies li jkollhom jitilgħu l-qorti kuljum. Il-President tal-Union tal-Għalliema jirrimarka kif il-bini huwa totalment inaċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Fil-Qorti ta' Għawdex m'hemm ebda sistema ta' arja kkundizzjonata la għas-sajf u lanqas għax-xitwa. Hemm biss żewġ fannijiet mal-ħajt fil-kamra tal-istennija. Kevin Bonello lmenta wkoll dwar kif hemm biss toilet wieħed fil-qorti kollu u biex wieħed jużah irid jitlob għaċ-ċavetta mill-istaff tal-qorti. Il-President tal-Union tal-Għalliema fisser is-sitwazzjoni bħala waħda medjavali u appella lill-Gvern biex jinvesti b'mod urġenti biex il-qorti ikun jirrispetta d-dinjità tal-għawċin f'soċjetà moderna.